L-użu ta' trasport pubbliku s-sena li għaddiet kien l-ola wieħed fl-aħħar 25 sena. Dan skont statistika pubblikata fir-rapport annwali ta' Transport Malta. Kienu kważi 44 miljun il-passiġġieri li jużaw is-servizz ta' trasport pubbliku fis-sena 2014. Fl-istess sena s-servizz ta' trasport pubbliku kien immexxi mill-Gvern permezz tal-Malta Public Transport. Dan wara li l-kumpanija Riva waqfet mill-operat wara ftit snin fis-servizz. Servizz li kien ikkritikat ħafna u ma kienx għal sodisfazzjon tal-pubbliku. Il-numru ta' passiġġieri fl-2014 ifisser ukoll żieda ta' 11% fuq dak tal-2013. Fir-rapport annwali Transport Malta spjegat li wara l-introduzzjoni ta' biljetti ta' ġurnata fl-2011 l-ammont tal-passiġġieri kien ibbażat fuq stimi. Wara li din is-sena kienu introdotti nollijiet ġodda u tneħħew il-biljetti ta' ġurnata, l-informazzjoni miġbura se tkun aktar preċiża. Fejn tidħol puntwalità fl-2014, is-servizz laħaq il-livell ta' 97%, żieda ta' 3% meta mqabbel mal-2013. Transport Malta qalet li l-puntwalità kienet imkejla fuq il-vjaġġi li operaw f'temp ta' 10 minuti mill-ħin skedat. Ir-rapport qal li l-medja fil-puntwalità kien kostanti matul is-sena kollha, apparti f'Marzu u Ottubru, fejn is-servizz kien 88% u 90% puntwali rispettivament. Transport Malta qalet ukoll li s-sena li għaddiet saru 2960 ispezzjoni fuq il-karozzi tal-linja. Saru 3186 ispezzjoni fuq ix-xufiera u ħaddiema u 714 fuq l-infrastruttura.